Nsellimlek il-paċi miegħek. Illum eżis sekku nixtieq li nagħmlu ftit dialogu ma' Ġesu. Fejn hu Ġesu il-bogħod? Le, jitsab fiċin tiegħek ħafna. U nixtieq flimkien hekk induru lejn dan il-maħbub tagħna li jinsab fina kif ġad, jinżel fil-profond every now and then u kelmu jisimgħek ħaj. Illum nixtieq flimkien ngħidulu induru lejk maħbub Ġesu u nitolbuk tenna inkunu imħejjija importanti kif jixraq bil-mużbieħ tagħna jiddi biex bil-fidi u bl-imħabba meta jasal dak il-jum il-mument biex niġu nirrenjaw miegħek. Ngħidulu jien ma naħsibx vera li tpreferina nibżgħu minnek mulej. Żgur int li iktar tixtieq minna fedeltà, konvinta, imqanqla mill-imħabba, mibnija fuq ir-rispett. Min jieħdok bis-serjetà mulej minkejja id-difetti tiegħu ma jinkwetawx iż-żjarat tiegħek. Ikunu meta jkunu u jkunu kif ikunu. Lanqas l-aħħar żjara li tiftaħ il-bieb għall-eternità ma għandha tinkwitana eżis. Min ma jiddejjaqx mill-preżenza tiegħek issa mulej mhux se jinfixel jekk tiġi għalih għall-arrieda biex tieħdu miegħek igawdi għal dejjem. Int, Għażiż Ġesu, dejjem mistenni, ngħidulilu bil-qalb. Int dejjem mixtieq, int dejjem milquh. Min min ara f'imħabbtek, min min aċċettak bħabib. Mulej, ma rridx inkun prożuntuża, ngħidulilu. Ma rridx inkun prożuntuża ta'. Ma nistax ngħid li tmiem ħajti ma jħassibnix ta'. Li tmiem ħesrem ma jbeżżanix. Li jien tant ċerta minn innifsi, minix ċerta minn innifsi u nibża. Hemm momenti meta nibża. Imma jiena ċerta minnek mulej li taf li nipprova noġbok, li tant tapprezza inti il-fedeltà tiegħi, li taf inti u din toġobni ferm mulej li taqra il-qlub sew. Int taqra il-qlub sew u dan għandu jferraħ lilna għax jaf kemm nippruvaw, jaf li nħobbuh, jaf. Inti taf mulej li qed nagħmel li nista'. Int taf li ma niddejjaqx bil-preżenza tiegħek, int taf li nixtieq ingawdik għal dejjem, nixtieq. Int li qed tisma' issa, għidlu minn qalbek. Għenni mulej biex nitħejja tajjeb, b'reqqa, bla ansjetà, b'fedeltà, bla skrupli, b'imħabba imma, bla kejl, imħabba lejh li nurja permezz ta' ħajti, permezz kif naġixxi mal-oħrajn. Tħallinix infittex li kemm ngħaddi mill-eżami mulej, le, imma li nservik b'eżattezza, bi gratitudni, b'ġenerożità. Imbagħad tkun int li tħejjili mulej eternità ta' ferħ. U hawnhekk hux vera. U l-mument li il-dan il-mulej jinsab preżenti jismana.
ngħidulu tifħir u glorja lilek Mulej, għax inti tafni sew, tħobbni immensament, tridni ħdejk. Kelmu spiss u tara r-riżultat. Nsellimlek il-paċi miegħek.